Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Logica Office Furniture, Telbu Della Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Nilgħawkom għal-podcast tal-lum jenu George nselmulkom. Hello, all right? All right? ħanajdilhom li tindaħal f'kollox, Mux Ma jistax ikun, Sija tard. Ma jistax ikun. Sija tard. Għad titkellem sewi sa tinstema. Klajt minn ġolbi. Tajb ħafna. All right, dak Issa laqwa. tajb ħafna. Ejja, tlaqna. Mela, grazzi l-sponsors morru. Nirringrazzjaw l-sponsors tagħna ħammorru għal-podcast tal-lum. Nirringrazzjaw l-daw kollha li qegħdin iseguna l-biskuttin. Mela, hemm ħafna. U l-biskuttini fħal-irmil. Għadu ma tal-limix. Il-mistieden tagħna l-lum. Ma nafx tfisser imma ħankompli miegħek. Kif? Ma nafx tfisser ħankompli miegħek. Tfisser ħafna għallik, u taħseb fuqha. Il-biskuttini fħal il-ħmir. Okay. Dikka ta' missirijietna, tajba ħafna. Naf, ma mux il-fintajta inti żgur. Mela, l-mistieden tagħna l-lum huwa Elix Aġus Saliba. Mela, bil-podcast tal-lum bid-bissi ma xabib tagħna Elix inna nafuħ. Is-snin, inselmulek. Inselmulek. Kemm qed noqgħu wastek qed nerġa' narakom it-tnejn flimkien hawn qegħdin kollha flimkien. Mhux vera. Għax bħala mejta għantila ma niġi u ma nsibu ġem. Għaxiċi fil-bidu jħarbat il-programm u U jitlaq, u jiena niġi flaħ. Neti fil-flaħ għala xukun ħadlek il-ħin. Eżatt. Għala tibdabijiet xi, l-laħta. Kif inti Kif l-għanet? aħna? Arrajt, ta' għaddejjin. Ġajna bdejna rutina issa. Ekku, dak laqwa. Inti persuna ta' sajf jew le? Nixtieq nkun persuna tas-sajf, imma aħna bir-rutina tagħna s-sajf ma tantx jirnexxinna ngawduh. Għax bil-festival attivitajiet ftit żmien li konna Malta, ġifieri l-unika tliet ġimgħat sħaħ matul is-sena li nkunu Malta, ġifieri qabel kont ingawdi iktar, illum qed ingerger iktar fis-sajf. Għax sħana u ma tgawdix il-baħar. Però Brussell jieqaf fis-sajf, le jieqaf fis-sajf. Le, għalhekk qed ngħidlek, ġifieri aħna s-sajf nagħmluh 4 ġimgħat minnu Malta. Allura ikunu l-unik 4 ġimgħat li jkollna fis-sena illi trid tużhom biex tintaqa' man-nies u tagħmel ċertu xogħol li tittamel Malta. Allura ma jkollokx ħafna ħin għall-baħar. U l-Parlament Ewropew fis-sajf jaqaf għal kollox. Aħna nieqfu isu 4 ġimgħat. 4 ġimgħat. Ma jkollniex dak it-tul tal-btajjel tas-sajf bħalma jkollhom parlamenti oħra, pereżempju bħal ta' Malta. Isma' baħar jew pool? Nippreferi pool ta'. Veru? Ejja. Għax jibżom il-granċijiet da' Ejwa, il-granċ. Għalli baħar kont ngħidlek għajdilna fejn tkun. Issa d-domandi tiegħek għamilhom int. U d-domandi tiegħi nagħmilhom jien. Jiena xejn nagħmilu domanda Jien ħanibda iktar serja. jien. Ħanamillu domanda jien. Għax dak se jibqa' nfakkar. Tajjeb li Għadem issa ħallejt għall-aħħar. li ħannaqsu 7 terremoti għax issa l-klim ħażin ħajonqos. Mhux hekk? Meta tippakja l-bagalja pereżempju ħassifer bħalek. L-aħħar minuta u titcharger tal-mobile u titcharger tal-tablet u titcharger tal- Issa bwieħed ninqdew. Ninqdew kollox, le, issa fis-sens di konnina nitkellmu dwarha u għaddejjin fuqha dil-proposta, ġifieri kienet ilha ġejja di 13-il sena. Ġifieri konna mhux iċ-charger nibdlu fi 13-il sena. Imma mill-2019 law jenna għaddejjin, ġifieri dinna mill-2019 law bdejna il-pressjoni fuq il-Kummissjoni biex toħroġ proposta li il-ftehim illi kien hemm, qabel kien hemm ftehim volontarju. U inti kellek il-kumpaniji kollha illi bdew
jimxu ma tal-ftehim, dal-kumpaniji kollha Samsung, il-brands kollha li nafu tal-mobiles, tal-smartphones. U l-unika kumpanija li baqgħet turi reżistenza 13 sena kienet il-kumpanija Apple. Ġifieri meta bdejna dal-proċess legali kien hemm ħafna li daħqu bejna qalu l-ikbar kumpanija tad-dinja l-Apple tgħid mhix tiġi jinbiċċa Alexa Ġussaliba minn Malta u ġġiel il kumpanija li tibder il-charging port tagħha meta daw kienu għedin jagħmlu kull quarter aktar minn 24 miljun f'chargers il-jieħ. Jivri daw, il-charger inti għandek daw kienu jużaw charger għal-jom biss, allura inti ma stajx tixtri. Ikollok apparati ieħor tużax, tittixxi bil-fors tagħhom plus il-prezzijiet tagħhom kienu aktar expensive u għal-charger li huwa inferjuri. Għax l-aħħar mill-aħħar aħna bdejna ngħidu il-USB-C comparat maċ-charger tal-Apple huwa ħafna iktar slow. Jiġifieri slow biex tiċċarġja. U anka biex tagħmel transfer tad-data, aħna ġieli ma nkunux qegħdin naqbdu fuq il-mobile u nippruvaw immexxu ritratti fuq laptop, huwa slow ħafna l-proċess biex inti tkun tista' tagħmel daw it-tip ta' transfer, jiġifieri da vantaġġi ma kellu xejn. Imma daw ridu jibqgħu ibiħħu għaliex jisu kien parti mill-brand tagħhom u kienu qegħdin jagħmlu flus minnu. Għamilna l-liġi ġifieri mhux ħanoqgħod nidħol fid-dettall mod tekniku, ma l-liġi kienet tajlek illi inti għandek 14 kategorija ta' prodott fosthom laptops, ġifieri da mhux qed ngħidu mobile biss għax kien hemm min qalilna tal-ħesil kollu li qed u l-panik li qajjimtu. Imma dima toċċa l-Apple biss. Għal smartphone biss mela l-Apple biss le. Ġifieri mis-sena d-dieħla ħajkonna laptops kollha, it-tablets kollha, digital cameras kollha, earbuds u headphones li toqgħod tiċċarġja jkunu fil-kaxxa daw li jkunu portable, ta' kollha USB-C. Għandek portable gaming consoles bħal PlayStation, Nintendo, ta' kollha jridu jaqalbu USB-C, daw li toħroġ miegħek li jkunu portabbli, portable speakers kollha. Portable printers, portable keyboards, portable mice. Jiġifieri daw qegħdin ngħidu dal. Dim kont nsaqsijielu. Għaliex meta ħanuża l-kelma tiġġieled, ma dal kanti ta' kumpaniji, ma naf. Ara ħanirakonta storja. Jiġifieri daw teddit pereżempju isma' irtira. Imma jippruvaw jirredikolaw. Ħanejt storja hawnhekk li hawnhekk qatt metta fuq ġismu. 3 snin ilu kellna delegazzjoni tal-Parlament u monna nintaqgħu magħhom f'Silicon Valley, ġifieri dan forsi ġieli rajtu fejn jagħmlu jillonċjaw il-prodotti tagħhom. Dik il-binja sabiħa kollha ħġieġ. Il-vetrina tagħhom. Il-vetrina. U titbellaħ tidħol hemm ġew. Mhux hekk. Huma qishom biex jidilkuk daqsxejn kif mort konna xi 6 Europarlamentari, ġifieri l-iktar 6 Europarlamentari li naħdmu fuq affarijiet diġitali. U daw tawna turem, isek tħalġu mużew u jtiktur u juruna s-siġar ta' tuffieħ u l-ħġieġ enormi li qalu ma' u lebda binja li għanda dal-ħġieġ b'dal-kobor u kellhom jiftħu fabrika apposta li jom biex forne. Bellezza, ġifieri inti tiċċassa bdejt imma daw. Kemm għandhom cleaner ma' kull ħġieġa? Laqqas tara, ġifieri impressjonanti bħala binja. Insomma, u dawruna dil-binja u kafe jaħdem titfattazza u jimlielek minn taħt. Kolla affarijiet. Juruk il-kobor tagħhom. Kobor tagħhom. U wara xi sija u nofs induru naraw is-siġar ta' tuffieħ u l-ħġieġ u kollox nadifu perfett. Nilhom fejħa nkunu fejħa nintaqgħu. Allura ma preparajniex kamra. Issa immaġina ġid delegazzjoni mill-Parlament Ewropew u daw jisom waqfuna fejn kellhom il-kafetterija. Allura nisma' għalunna ejnuna naqra ħalli ġifieri da din nitkellmu uħut mill-iktar persuni u għalija fil-ġerarkija ta' Apple fosthom viċi president u minnhom kien. Għallu nejnuna daqsxejn ħalli mmexxu mejda naqdu ġiex inwejjed flimkien. U x'kienet l-idea ma kinux? Li huma din juruk isma' ġibnikaw. Tajnik tur immint ma tiswa xejn għalina fis-sens intom ġejtu għaw MPs ejja ġorru il-mejda tal-kantin u naqdu 2 flimkien għaliex konna delegazzjoni. Mhux iġġorru l-mejda FM. Mhux iġġorru l-mejda, imma mort hemmhekk qed juruk dil-binja enormi daqsiex kollox allura daw f'dil-binja enormi li kellhom ma preparajni lekx kantuniera mhux ħanejt kamra kantuniera fejn nistgħu impoġġu madwar mejda u nitkellmu.
Jisom kienu jevitaw. Daw, mux jevitaw li qed juruk ismani. B'mod Għal xej li qed tagħmel. mod dirett. Aħna ma nistmawx li qed tagħmel, inta x'aħna tant aħna kbar. Li intom biċċa Ewropa. U bdejna insomma nsaqshom il-mistoqsijiet. U nitkellmu magħhom fuq ħsibiet li għandhom fuq leġiżlazzjonijiet oħrajn, imbagħad tkellimt jien fisem il-Parlament, insaqsjhom konna għadna fil-bidu tal-proċess ta' tat-charger tal-liġi. U niftakar wieħed mill-Viċi Presidenti qabad jitħaq bis-semek jisu. Għalina mbagħad naraw kif tkun il-leġiżlazzjoni mbagħad naraw x'nagħmlu. Ġifieri, mela inti tikkontrolla s-suq x'jidħol fl-Ewropa. Daw parti kbira mis-suq tagħhom ukoll hija l-Ewropa, ġifieri meta jimmarketjaw l-iPhone tagħhom, it-tablet, l-iPad tagħhom, il-MacBook tagħhom, l-Ewropa huwa suq importanti għalihom. Imma il-main premises tagħhom fejn bħalissa fakkarni. Huma Silicon Valley. Silicon Valley. Ġifieri għandhom raħal enormi, binja enormi. U insomma, dej braġda sofli, morna hemmhekk u ma tawx ħasna. Qatt ma ntaqgħu magħna, ġifieri daw batna lihom das-sajf ġifieri għaddejna l-liġi, bdew jippruvaw wara li għaddit il-liġi, iduru magħha billi pruvaw. Ġifieri aħna mhux billi tgħaddi liġi mill-Parlament, tibqa' s-sus biex tara x'ħajjiġri. Daw fost oħrajn pereżempju bdew jgħidulna u bdew jirrapportaw anke ħafna ġurnali internazzjonali u kmamar tal-aħbarijiet internazzjonali. Riedu illi jaqalbu għal USB-C imma biex ituk charging speed tajjeb irid ikun prodott approvat minnhom. Ġifieri jekk inti għandek charger USB-C tiġi għad-dar. Daw li ilu ħajrestrinġuh għaliex jekk ma tixtrix tagħhom jislow jawlek l-ispit biex tiċċarġa minn flok tiċċarġa l-smartphone f'satej, tittamel 4 sigħat biex tiċċarġjah. U n-nies kienu jgħidu nara rranġajtuna għaddejtu dil-liġi. Spiċċajna sa 4 sigħat biex niċċarġjaw iPhone ta' 1300 euro jew 1200 euro meta qabel kont niċċarġa f'satej. Ridu jduru magħha biex jibqgħu ibijaw, daw flus biss. Imma ġifieri għamilna sajf pressjoni waqqas di ma rnexxilhom idaħlu, ġifieri għaliex il-liġi kienet ukoll qiegħda tilqal dawn l-affarijiet. U issa l-erba li għadda mhux talli bidlu iċ-charging port għall-Ewropa biss, talli bidlu għad-dinja kollha. U ġifieri matul dil aħħar ġimgħa kien hemm attenzjoni enormi speċjalment fl-Amerika li daw qalu ismani. Il-Parlament Ewropew daqsxejn ta' Europarlamentari minn Malta, mill-iżgħar stat membru, u rnexxielhom daw idawru waħda mill-ikbar reżistenzi li kellha l-ikbar kumpanija fid-dinja ġdija, l-ikbar kumpanija fid-dinja b'mod finanzjarju. Hawnhekk joħroġ l-importanza Elix illi għax wieħed forsi jibda jgħid u jiena ma mmurx nivvota u jiena ma nivvotax, kulħadd ikollu raġunijiet tiegħu, kemm huwa importanti illi nibatu nies bħalek pereżempju fil-Parlament Ewropew li inti kont kapaċi trissa xi ħaġa kbira bħal di. Ġifieri ir-rappreżentanti tagħna u ta' kulħadd, ta' kull pajjiż, ġifieri kemm huwa importanti l-Parlament Ewropew. Ismani aħna Alfred aħna din 6. Se ħajkun hemm 6 Maltin, tivvota, ma tivvotax, toqgħod id-dar, is-sabbat sieqek tipprotesta. Is-6 ħajjitilgħu bil-vot tiegħek u mingħajru. Jekk jivvutaw 200 ruħ minn xhur oħra, Isir xorta. is-6 ħajjitilgħu. Bħalma jsir il-Kunsill. Flok jitilgħu b'31,000. Jitilgħu b'20 vot. Bħalma jiġri f'ċertu pajjiżi wkoll. Ġifieri inti ma tistax twaqqaf il-proċess. Issa jiena ngħid dejjem ħaġa waħda, aħna pajjiż illi ġeografikament diġà aħna żvantaġġjati. Ġifieri aħna meta irfisna l-ewwel darba l-adba tal-Parlament, Ġermanis bħali li beda l-ewwel darba 4 snin u nofs ilu kien isib 85 kollega, 85 Ġermanis bħalu. Ġifieri da biex jagħmel kuntatti biex jimbotta xi ħaġa, biex jippressa biex ikollu standing fil-Parlament aktar faċli għalih. Aħna kull ma għandna 6. 6 plus il-problemi kollha wkoll li parti mid-delegazzjoni Maltija wkoll tagħmel f'dan il-proċess kollu. Allura importanti, ġifieri li inti tażel li tajt isma' jiena għandi fiduċja mhux qed ngħid fija ta' f'dak il-kandidat, f'dak il-persuna li jista' jkun l-unika vuċi li għandi fl-Ewropa. Issa, bda li ressaqt inti u naf li ilek snin taħdem fuqha, il-popli kollha x'se jgawdu eżatt? Ħajkunu l-ewwel net finanzjarjament kulħadd ħajjifranka għaliex. Għaliex issa mis-sena li għaddiet il-qudiem, mis-sena li ġejja l-qudiem, inti ħajkollok option. Kull darba li ħad tixtri mobile phone, kull darba li ħad tixtri digital camera, laptop, iPad, tablet, inti ħajkollok option li tixtri jew
dak il-prodott bit-charger li jiswa ċertu ammont jew dak il-prodott mingħajr charger li jiswa inqas. Għalfejn inti ħatkun inċentivat illi tixtri inqas chargers, għax jekk għandek charger wieħed illum il-ġurnata, tista' tiċċarġi daw il-prodotti kollha. Ġifieri ħadd ifranka, kumdità ta' kull wieħed u waħda minna nkunu x'imkien qas nindunaw u ngħidu insejt iċ-charger. Ta' xi għandek, le tiegħek tal-iPhone ta' ma jaqbilx, tiegħek tas-Samsung ma jaqbilx. Laptop kemm il-darba ġieli nkunu barra u tinsa ċ-charger tiegħu. Jekk ma jkunx ta' ditta partikolari, jinsa laħat iċ-charger, tittoqgħod mur id-dar ġib iċ-charger. Illum il-ġurnata bl-istess charger tal-smartphone tiegħek tista' tiċċarġja kollox. Kollox, biex ħajkollok bżonn. Biex hekk. Hemm xi perjodu partikolari. Mis-sena d-dieħla, mis-sena d-dieħla għandek 13 kategorija ta' prodott kollha biex jidħlu fl-Ewropa bil-fors iridu jkunu USB-C, kollha bl-istess charger. Is-sena ta' wara tidħol għal laptops, ġifiri laptops tajnijom sena aktar ċans, għax laptop ġifiri s-saxħa ta' ċarġ tiegħu hija differenti u allura kena nestendu sena biex nkunu ċerti li ma jkunx hawn problemi fis-suq. Proset. Imma ġabdew joħorġu hekk ta' ġifiri. Proset. U mhux il-Maltin biss ħajgawdu minn għadi l-Ewropa. Id-dinja kollha. Id-dinja kollha. Mhux għax aħna ksibna l-Ewropa. Ġifiri il-bidla li għamlet l-iPhone għamlet d-dinja kollha. Ġifiri da bidlet il-prodott għal kulħadd. Ekku, ħażasik waħda biss li għandha xaqsam l-Unjoni Ewropea, mbagħad nibdew mill-ewwel insiru nafu aktar lilek, għax aħna l-podcast tagħna iktar biex insiru nafu lilek, Elix aħna nafuk għandek karattru ħelu, nafu kemm qalbek tajba, nafu kemm inti man-nies mhux perfett bħal kulħadd. Mhux minnu perfett. Imma jienu Ġorġ nafuk sew, imma f'dal podcast nixtieq lin-nies isiru jafuk aħjar. F'dawn l-aħħar ġimgħat tajjeb illi għaddew fost l-aħbarijiet li kien hemm id-diżastru li kien hemm il-Libja pereżempju. Illi mietu ħafna nies bl-arar. Il-Libja mhux fl-Unjoni Ewropea. L-Unjoni Ewropea tidħol biex tgħin dat tip ta' meta jkun hemm traċedji ta' dan it-tip, rajna fl-aħbarijiet li anke Malta bagħtet xi nies, l-Ewropa tidħol. L-Ewropa membru tal-Unjoni Ewropea. Għandha programmi ta' għajnuna umanitarja kemm għall-istati membri, ġifieri dik ta' solidarjetà bejn l-istati membri u anka barra. Ġifieri ma' pajjiżi li huma terzi li huma barra mill-Unjoni Ewropea, ġifieri fej jidħol ħaddiema ta' protezzjoni ċivili, fej tidħol saħħa, fej jidħlu prodotti tas-saħħa, hemmhekk tkun qiegħda tajn. Biżejjed jiena ngħid aqqas internament bejnietna m'għandna koordinazzjoni biżjed jekk xi ħaġa tmur ħażina. Ġifieri pereżempju, tix ħaġa li ddiskutejna din il-ġimgħa. Aħna sejrin lej sitwazzjoni u rajnija matul dar is-sajf. Illi tibdilt fil-klima, jekk qabel kien xi ħaġa straordinarja, illum m'għadu straordinarju. Qed nitkellmu fuq il-Libja, qed nitkellmu pajjiż kantuniera l-bot minna. Kieku dik it-tempesta Daniel, imxiet ftit. Lejna, id-diżastru lemm il-Libja kien ikun id-diżastru tagħna. Issa l-Ewropa għandha biżejjed sistema illi tgħin lil xulxin f'dan it-tip ta' inċidenti f'każ pereżempju li l-iżgħar stat membru Malta imdawwar bil-baħar b'nuqqas ta' riżorsi. Għandha biżejjed riżorsi biex tibagħthom b'mod spedit u daw jgħinuna? Le. Dil-ġimgħa stess kif qedtilkom fil-Parlament ħonna din niddiskutu daw l-inċidenti fil-Greċja. Das-sajf, titilbot minna daw ukoll. Kellek f'perjodu ta' 3 ġimgħat nirien kbar u 3 ġimgħat wara alluvjazzjoni, ġifieri arar kbir. Illi sawa l-ħajja ta' ħafna persuni wkoll fil-Greċja. F'temp ta' 3 ġimgħat, fis-sajf. Ftit il-bot minna. Għandna mbagħad sitwazzjoni fl-istati membri. U l-bieraħ tkellimt ukoll fil-plenarja tal-Parlament dwarha illi fil-maġġoranza tal-membri tal-pajjiżi Ewropej, pereżempju, l-ħaddiema tal-protezzjoni ċivili qed jonqsu mhux jiżdiedu. Intqajna ma' numru ta' pumpiera il-bieraħ jgħidulek l-equipment tagħhom, ċertu equipment li huwa speċjalizzat. Jagħmlu snin jistennuh. Allura għandna sitwazzjoni laqas tagħmel sens, mela f'sitwazzjoni fejn id-dinja tisħon iktar, fejn għandna iktar arar, għandna iktar nirien, qed innaqsu l-investimenti li qegħdin nagħmlu, pereżempju fil-ħaddiema ta' protezzjoni ċivili. Dik hija problema. Irridu ninvestu iktar biex ngħinu lil ġirien tagħna ma ngħinu lil nfusna jekk xi ġa tmur ħażin għax dik il-prijorità Alfred. L-ewwel, jekk inti bħala sindku tal-belt
l-ewwel priorità tiegħek għal min ħatkun bħala sin tkun f'min ħataħseb l-ewwel. Ħataħseb fir-residenti tiegħek. Mhix ħatmur taqbad u tnaddaf postijiet ma' ġembek ġirien tiegħek meta inti għandek bżonn li r-riżorsi tat-tindif tiegħek tużhom kollha fil-lokalità tiegħek. U del istess pereżempju fejn jidħol salvataġġi, protezzjoni ċivili biex ngħinu lil xulxin f'dawn it-tip ta' diżastri. Daw ħajjiżdiedu. Rajna Malta. Temperaturi rekord konna snin ma narawhom jippersistu ġimgħa u nofs. Mbagħad bil-qtuq tad-dawl l-affarijiet kollha. Ma rridux noqogħdu ngħidu isma' diġra d-darba msieka nara. Messitna d-diqa tiġri. Is-sajf li ġej jekk das-sajf għamilna ġimgħa b'daw it-temperaturi, is-sajf li ġej ħanamlu ġimgħa tiegħi. Ta' wara nagħmlu 3 ġimgħat. U ħajżidu iktar, u ħajżidu iktar persistenti. Allura rridu nilqgħu għal dawn l-affarijiet. Id-dinja nbidlet. It-tortana biċċa minna t-tortana wkoll. Elix, minn fejn hu eżatt? Ara, jiena twilit trabbejt sa qabel iż-żewwieġ, kont ngħix ħaltarxien, ġifieri minn ħaltarxien. Millum il-ġurnata wara li żewwieġt mort noqgħod is-Siġġiewi, għandi parti mill-familja tiegħi wkoll mis-Siġġiewi, ġifieri ommi mir-raħal ġdid propja, missieri mis-Siġġiewi, kuġini tzijiet kulħadd mis-Siġġiewi, allura nħossni biċċa tarxinis, nibqa' tarxin ix-xorta. Trabbejt hemmhekk għax hemmhekk u biċċa mis-Siġġiewi wkoll. Imma iktar mis-Siġġiewi milli minħal tarxin. Sa toqgħodx iġġellibni Alfred. Xorta jivvotaw l tinkwetax. Biċċa mit-tnejn, ħanejt biċċa mit-tnejn. Iż-żewġ lokalitajiet nħobbhom ħafna, jiġifieri qed ngħidlek ħaltarxin. Għandek rabta magħhom. Ħaltarxin għamilt 30 sena ngħix ħaltarxin. Is-Siġġiewi għalkemm ma kontx ngħid is-Siġġiewi minn weekend dejjem is-Siġġiewi għamiltu għand it-tzijiet, għand in-nanniet, familja, jiġifieri ir-rabta qiegħda mat-tnejn. Isma' tagħti kasu l-ħin. Kont nagħti kasu ħafna iktar qabel. Illum sirt nisgarra daqsxejn speċjalment nhar ta' ġimgħa bħallum. Bħallum nintilef. Ġejt filejn illum. Fl-ma sens, għal-islina għallurna li ikunu ħerġin għad-door to door, jippjanaw li ħajamlu żewġ toroq, jispiċċaw jagħmlu laqas triq waħda, 3 bibien. Per eżempju tħalt għand xi ħadd. U neħel hemmhekk ejwa. U teħel u flok tagħmel kwarta tagħmel 3 kwarti. Imma jiena napprezza l-attenzjoni. Jiena napprezza iktar isma' jien oqtonni l-aktar ħaġa li ddejjaqni. Inkun pereżempju quddiem xi ħadd joqgħod iħares lejl l-arloġġ biex jara kemm fadallu ħimmijaj. Jew inkella jaqbad jagħmel xi ħaġa oħra, jew tidħol billi tmur tagħmel id-door to door, tidħol għand in-nies bħalissa issa mmur minn hawnhekk nibqa' sejjer il-fura ħabba 4 familji, forsi nħabba 4 bibien. Imma ħammur għand familja miskina fetħit li tittajd li problema u ngħidil isma' għandek il-mobile tal-uffiċċju ta' u mbagħad ejja l-uffiċċju kelli jekk ġejt għandek ġejt inħabbat lek jien. Mhux hekk nisimgħek irrid. Irid nisimgħek hu. U jiena nippreferi il-kwalità mill-kwantità. Aħjar tħabbat 10 familji u tagħmel kemm għandhom bżonn, hemm min tidħol għandu għas ikun jaf jaqbad jgħidlek m'għandi bżonn xejn. Hemm min ġieli tagħmel sija u nofs. Hemm min aħna tidħol għandhom Alfred Tafel ġifieri għax qed titkellem man-nies. Jidħlu anzjani tibda tinduna tgħid dan qed ikellimni għax għandu bżonn kumpanija. Tħosshom. Allura daħħal għamel 10 minuti u nitlaq lem ngħidu għax irid inħabbat it-triq. Mhux tibqa' tkellmu. Ekku, mhux hekk. Elix ġus saliba isifer ħafna, ma fil-verità l-ajruplan illum sar isu l-karozza le, nimmaġa. Sar isu l-karozza, però jien imbagħti ħafna, ġifieri qabel issa jew ġejt imjum ma nafx li ma nħossam. Ġifieri jiena qabel kont noħoqata biex nitla' fuq ajruplan. Għax it-taqliba li għamilli f'widnejja, jiġifieri nagħmellek ġurnata u nofs, ma nkunx naf x'inhu għaddej, sturdut. Qabel niftakar tiġi minn Safra, holiday ħafna drabi kienet tkun, tiġi l-għor tgħid kemm qed inħossni jien. Isni mort inġorri l-ġebel għax qbad flight ta' 3 sigħat. Illum il-ġurnata fis-sens saret isa xi ħaġa widnejja m'għadniex inħosshom. Jew it-tambur ta' widnejja. Normalment, għandek kemm hawn għal Brussell? Għandek satej u 55 minuta. X'tagħmel fihom dawk? Naħdem ta' normalment. Jiġifieri inħalli ċertu emails u affarijiet. Jew irħassru ritratti jew irħassar li. Jien użaw biex innadda fil-mobile normalment. Naħdem ta' nħalli normalment jew ikolli xi affarijiet ta' qari preparazzjoni għal matul il-ġimgħa noqgħod nagħmilha. Ġieli tal-aħħar jiġifieri meta nlesti jekk jew inkun qed naqra ħafif. Inniżel xi ħaġa fuq Netflix ġieli noqgħod naraha hekk, id-dokumentarji vera nħobbhom. Noqgħod nara xi ħaġa. Dak il-mod tirrilassa li tara film. Dak il-mod nirrilassa anke wara ġurnata tax-xogħol, aħna ġifieri wara ġurnata tax-xogħol ma nsibx il-familja jien.
tkun waħdek. Aħna waħda mill-ikbar edewwa li għandna meta tkun qed tgħix tip ta' ħajja tagħna hija li l-mara u t-tifla d-dar jien għandek erba' tiljieli fil-ġimgħa waħdek u tlestel ġurnata tax-xogħol fit-8 tmur id-dar tikol xi ħaġa. Tikol xi ħaġa insomma titfa' xi biċċa pizza mill-freezer twaddaba ġol forn għax jien ma tantx naf insajjar u tkun waħdek iktar u iktar ma tinċentivax ruħek biex tagħmel ġeġa sew. Jidher fija jiġifieri dal 4 snin it-tondjajt li fil-Parlament Ewropew. Ħafna nies jgħidu li għax jgħid fil-ġid, ngħidulhom għax qed nieħol ħafna imbarazz. Xi ħaġa li nixtieq nibdilha vera, imma ħin ma jkollokx u tkun waħdek tkun 2-3 minn nies id-dar tgħid ismani għamilt platt u tkun waħdek jisek ta' daqqa u mex. Fil-karriera politika tiegħek jew f'ħajtek hemm xi ħaġa li tajt hekk nerġgħu mmur lura di ma nerġax nagħmilha. Żgur. Le, anka l-iżbalji li għamilt għalija kienu importanti għaliex ix titgħallem mill-iżbalji. U aħna naħseb fil-politika l-iktar ħaġa u llum vera napprezzaħħa l-Fred. Jien niftakar kont bdejt nippreżenta u nipparteċipa f'programmi fuq il-wan dak iż-żmien. Kien għad kelli 15-16 sena. Illum tajt li kieku jkollok opportunità tisma' xi wieħed minn dawk il-programmi tisimgħu ngħidlek qas nisimgħu għax il-bambin biss jaf x'kont ngħid, x'ċuċċati kont ngħid. Imma illi tieħu dik it-tip ta' formazzjoni u tagħmel dawk it-tip ta' żbalji fil-ħajja. Illi inti għax tkun għadek qed tibda ma jkollok ċertu responsabilità illi fl-aħħar mill-aħħar jekk nagħmel dak l-iżball illum, il-bambin biss jaf x'inqal jekk ngħid forsi kelma illi dak iż-żmien kont ngħidha, ma dak iż-żmien kont għadni daqxej ta' żagħżugħ, student, tibda, titgħallem. Allura naħseb li fil-perkors tal-ħajja tagħmel ċertu żbalji li tagħmelhom mod naturali li jgħallmuk u jaġnuk. Li mu dak il-karattru li jdejqek f'persuna. Karattru kattiv, karattru. Il-ġagbinizmu ddejjaqni jiena tip ta' persuna kien ma ngħidilek. Jiena dawk it-tip ta' nies li jitqu li mbagħad nifduk minn wara ma niflahomx. Jiena aħjar taqbad tgħidli kemm iddejjaqni Alex. Ngħidlek x'fija, il-baqra ma tinbigx kollha. Imma mhux dawk it-tip ta' nies li jitqulek ġew iċċek u ma jkunux straight miegħek u mbagħad jagħmlulek il-ħsara. Ma nifhmux. Ma jkunux fil-gris, m'hemmx abjatu iswed gris. Jiena aħjar taqbad u tgħidli. Tan-nofs ma toġbok. Le, għajt. U tagħmel tajjeb għax fin-nofs tajlek trak jista'. Daqshekk. Inta fal-ġeb. Isma' biex nqabbiżilu l-Alex irrid nagħmel. Qed jgħidlek. Tkun ġak karattru. Ara, jiena mhux ħanajt li jiena l-iktar persuna kalma, għax ikun qed nikdeb. Ġifieri perfezzjonist u idejquni naqra affarijiet u kontrari. L-iktar ħin illi nipprova llum ħdimt ħafna fuq innifsi, ġifieri qabel kont ġifieri ċertu affarijiet meta jinġema ċertu stress tibda tippanikki hemmhekk tibda taqbiżli. Illum sirt nipprova nikkalma ħafna iktar, nipprepara aktar l-affarijiet biex. F'xi ħin mal-ġurnata titlob? Ejwa ejja. Nitlob. Għax hawn min jaħseb li għax wieħed forsi jrott is-salib jew għax jitlob. Jiena li għadak inti tħoss li għandek. Jiena li għadak il-ħin ta' kuntatt mhix qed ngħid li jiena xi persuna super reliġjuż. Imma nemmen ħafna u naħseb illi Alla huwa part importanti ħafna minn ħajjitna. Mistoqsija importanti. Tiżommu fiċ-ċentru ta' ħajtek. Mistoqsija importanti nxieq nagħmellek. Temmen f'ħajja oħra? Iva nemmen. Tibżam il-mewt? Le ta' il-mewt beżżani l-iktar għal dawk li huma eżistijaj. Jiġifieri fuqi dak huwa proċess naturali ngħid isma' xi darba tafx nixtieq illi ma tbatix fl-aħħar jiem ta' ħajtek, dik għalija importanti. Imma mbagħad għall-eżistijiet ta' madwari dik tbeżżana ħafna, li ngħid xi darba ħadd miss il-xi ħadd viċin tiegħi. Iktar tibżam il-mewt ta' ħadd. Mill-mewt ta' ħadd mill-limin tiegħi. Mill-limin tiegħek. Dika naddu minna ħafna. Ismat li tagħmel ħafna jiem barra, il-bot mill-familja, u meta tkun Malta. Kif tqatta l-ħin mal-familja? Li toqgħod id-dar, li toħorġu. Illum saret l-iktar ħin li nirrilassa, il-ħin li nagħmel mat-tifla mal-mara li. Kemm għandha żmien issa xi niftakar titwil. 3 snin. 3 snin, għaddew 3 snin tiġa. Kif jgħaddi żmien? U jien ma naraħħiex iktar. Għax kull ġimgħa li nitla u wara 4 ijiem nibda nara tagħmel xi ħaġa differenti, speċjalment bħalissa li kif ħaġa differenti. Mhux tajt kif taġixxi u kif tgħaddik minn għajn il-labra ngħid jien għax fis-sens dak l-iżvilupp naħseb dik kważi wieħed mill-ikbar dispjaċieri li għandi. Annimali għandek id-dar. Ħafna. Ħafna l-annimali. Pereżempju.
għandi ħut f'kieren asafar, biex pappagalli, jien nħosibhom, kollox nħosib jien. Bek ta' ġimgħa Le, sekonda. Le. Asafar u hekk nipprepara kollox qabel immur, ġifieri aħna nisjefru 3 ijiem. Ġifieri Sara tuħsieb il-mara l-ilma tibdilhom daqsxejn, l-ilma ma tindif. U l-affarijiet kollha jien. Dak affarijiet li relaxjaw. Dak tiegħek. L-annimali u naqra pjanti, jien ukoll deret naqta l-pjanti jekk inħobb id-dar inħobba. Dak fidi, jien nagħmilhom. Ovvjament Sara tgħinni ftit jien naf jekk għandi l-akwariums ngħidil ismani, kull ma tagħmel qabel titlaqa x-xogħol ngħidil titfa' eżatt kemm titfa' ikel tal-ħut fl-akwariums bit naqra ħassew naqra ikel lill-fkieren. Imma l-annimali nħobbhom ħafna, ma part importanti fid-dar tagħna. Isma' tħobb id-dar tgħin fil-faċendi. Ejja nagħmel ta' wkoll. L-unika ħaġa li vera ddejjaqni li nagħmel id-dar hi li naħsel il-platti, jien nagħmel kollox. Taf li anka jien dik. Dik id-dejjaqni. Nixxuttom iwa li naħsilhom le id-dejjaqni. U naħsel il-karozza. U naħsel il-karozza. Le, ta' iċ-ċans, kieku nista' naħsilha iktar. Jiena 10 il-leħin m'għandekx problema. Le, nħallija l-barbieri għaxar. Jitrim jaħħilek. Isma' ma tix tippreferi meta tkun mal-mara u t-tifla li toqdu jinnna flejla d-dar taraw fejn. Nippreferi d-dar. Mhux it-tnejn ta' it-tnejn. Imma xi ħaġa l-kwiet. Li toħroġ ma seqdi waqfu in-nies allura jinnaf jekk waqaf sigħat paċ. Jiena ngħid ismani fil-ħajja tittażel. Da bħalkom, intom nista' n-nies, ġifieri jekk inti ma tkunx tħobb in-nies, mur inta faħdem ġo uffiċċju, tidħolx għal politika, l-ħajja pubblika, l-preżentazzjoni, għat-televiżjoni, ma jdejqunix. Fis-sens xorta jkolli bżonn dak in-naqra ħin mbagħad magħhom waħdi, speċjalment mat-tifla u mal-mara, ġifieri imma nqassam. Ġifieri fis-sajf eżempju l-iktar ħaġa nħobb nagħmel barbecue. Noqgħod fuq il-bejt, naqa' barbecue, ikla tajba, tazzabbi tajba. Kategorija ta' film si tħobb tara, per eżempju, jew m'għandekx xejn. Jien le, Netflix qed ngħidlek, dal-aħħar ġifieri ġieli kif illest ix-xogħol, dil-ġimgħa u qed ikolli problema kbira biex norqod. U allura biex norqod sirt ngħid ħa nara biċċa nofs episode jew kwart issa ħalli ġieli wara xi minuti norqod. Imma nara dokumentari. Okay. Jien qed nara ħafna dokumentari tal-annimali. Wild. Le, mhux tal-annimali, talik tal-nara. Dokumentari storiċi, l-istorja nħobba ħafna jien. Tieni gwerra dinija, avveniment eżempju dil-ġimgħa rġajt 9/11 bdejt nara dokumentarju fuq Netflix, Spy Operations per eżempju dal-aħħar kont qed Xtaqt insaqsik fuq il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista illi għamel ħafna u ħafna ġid fil-gvern taħt żewġ Prim Ministri, Joseph Muscat u Robert Abela. Biex il-Partit Laburista jibqa' tan-nies, x'inhuma fl-opinjoni tiegħek l-ingredjenti prinċipali? Faċli, Alfred. Imma faċli ħafna kultant tinsija daqsxejn fil-proċess. L-ekonomija hija sabiħa. It-tkabbir, il-ġid, dak huma kollha affarijiet sbieħ importanti għal kull partit u għal kull gvern, partit fil-gvern. Imma l-iktar ħaġa importanti għalina li aħna ngħidu aħna l-fejn fil-Partit Laburista. Mhux ħaġa waħda. Għax aħna din hemmhekk għal dawk in-nies li m'għandhom l-ebda vuċi u jekk ma jkunx hemm aħna għalihom, qatt ma jkollhom vuċi. L-iktar nies li huma fl-istaffa tisfel tas-soċjetà tagħna, l-ħaddiema, l-iktar persuni li huma vulnerabbli, l-anzjani. Dak kieku m'hemmx Partit Laburista li hemm ħadd. U allura naħseb l-iktar ħaġa importanti biex nibqgħu viċin in-nies hija li ma ninsewx minn fejn tlaqna. Għal fejn twaqqaf il-Partit Laburista. Jiena ġieli kif nibda di tiġri dejjem anke fil-politika. Ġieli tibda tgħid imma jiena x'qed nagħmel għalfejn jietaw, għalfejn qed nagħmel das-sagrifiċċju. Għalfejn qiegħed fid tip ta' ħajja. U ngħid jiena għalfejn jien Laburist, għalfejn twaqqaf il-Partit Laburista. U tmur lura. Meta tmur lura u tgħid ismani aħna din hawnhekk għall-ġustizzja soċjali biex naraw illi minn ma jlaħħaqx ngħinuh, biex naraw li l-prekarjat li għadu problema nelbuh b'kull mod li nistgħu. Dawk huma l-prinċipji li fl-aħħar huma importanti biex il-Partit Laburista jibqa' partit rilevanti li tibqa' viċin ta' dak li twaqqaf talih. Isma' nista' nagħmel mistoqsija. Għax torbot ma' din mbagħad nħalli fidek. L-istaq kważi hemmhekk. Semmili xi ħaġa waħda mill-ħafna tajba li għamel il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Ara naħseb waħda mill-affarijiet tajbin illi kienu saru naħseb kienet illi fetaħ niċċa ekonomika ġdida s-servizzi finanzjarji li kienet niċċa li kienet importanti. U anka per eżempju
il-deċiżjoni li kienet ittieħdet biex jibdew isiru l-elezzjonijiet lokali u jitwaqfu l-gvernijiet lokali madwar il-pajjiż. Naħseb kienet deċiżjoni tajba. Jiena nsemmi dejjem insemmi pereżempju meta jsaqsuni li neħħew il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern neħħa it-tipib bir-ristoranti pereżempju. Xi ħaġa tajba wkoll. Xi ħaġa tajba. Kull gvern, kull partit jagħmel it-tajjeb, jiġifieri u n-nies illum maċ fadal il-maġġoranza tan-nies li kollox blu kollox aħmar. In-nies iridu politiċi li dak li hu tajjeb jgħidulu tajjeb, dak li hu ħażin jgħidulu ħażin, dak li stajna minn aħjar jgħidulu stajna minn aħjar. Is-supervja li inti kollox tajjeb, li tiegħek biss tajjeb, Mhix tajba. dik mhix tajba. Isma' ħanamel mistoqsija u tistanka tirrispondija inti. Ġej l-elezzjonijiet tal-Kunsilli u tal-Parlament Ewropew. Idejqek il-fatt jew idejqkom il-fatt li pereżempju jinnaf għax jiena Ministru tlab xi ħaġa u ma nqdejt, okej, ma l-Kunsilli ma mhux nivvota u għall-Parlament Ewropew ma mhux nivvota. Jisu mal-Gvern ċentrali jeħlu l-Europarlamentari u jaslu il-Konsilli. Per naf l-Alfred. Alfred memx kuluri, ġifiri blu aħmar, aħdar orient, intminint, jinnafek ċempirtlu f'nofs il-lej. Ġili, bdaqtek maħana jitċej. Ġili, darba niftakar kena telefonata konna sajrin tietu għandiku, li saħat ħalet il-garbage. Għalli, imsa ħanneħuwa, u neħħajnija, u sena bejnija. Fil-karozza għalli, da mux minn taħna, għalli, imma jena l-kulħat lajt, u jien dak li jena tlu l-aħwa għazqaq l-inżilt, ix-xarrab laqra biex għabbejta, għalli le, għalli mta jena tħalt għal-konsil, u tlajt sintku, tlajt għal-blu, u tlajt għall-aħmar. Id-dajaqkom, id-dajaq dil-fat għaxint il-mistiden taħna li isme saġej l-elezzjoni tal-Europa għax il-gvern għamir xaħġa, jew liħor, jew ċikku, jew Peppu għamir xaħġa, allura jimma mux nifota. One, għal dal-eżempju li ġibt. Ir-rispett bek tirbħu, jiġifieri li inti tagħmel vendikazzjoni ma' min mhux tal-kulur politiku tiegħek, dik ma trebħek qatt. Jiġifieri il-vendikazzjoni tu meta intandek ir-rwol pubbliku inti qed hemmhekk għal kulħadd, jiġifieri li toqgħod u fl-aħħar mill-aħħar jirnexxielek tirbaħ anke rispett ta' nies li qas kienet tgħaddilek minn moħħok li xi darba qatt jista' jivvutalek jew jitik l-appoġġ. Meta tagħmel azzjoni tajba, dik l-azzjoni tajba forsi mhux ħajkollok ħafna statuses fuq Facebook jgħidu proset Alex, proset Alfred ta' dik il-biċċa xogħol għamilt li personali li jentni. Imma meta n-nies ikunu qegħdin jitkellmu, meta fl-aħħar mill-aħħar in-nies ikunu qegħdin jiddeċiedu dik japprezzawha ħafna. Le id-dejjaq hu il-fatt li jismani ċertu affarijiet li mhumiex fil-kontroll tiegħek jaffettwaw ukoll fl-aħħar mill-aħħar. Issa ma jaffettwa il-performance. Hija xi ħaġa naturali għaliex fl-aħħar mill-aħħar aħna noħorġu wkoll taħt kappa ta' partit politiku u meta inti toħroġ taħt kappa ta' partit politiku, jiena dejjem ngħid għandek il-vantaġġi u dawk li huma forsi żvantaġġi li jeħlu miegħek affarijiet li m'għandekx kontroll fuqhom. Jiġifieri aħna kif iċemplu lil Alfred ukoll ċert, jiġu ħafna problemi illi tista' ssolvihom u oħrajn li m'għandek l-ebda kontroll fuqhom. Titqarrab għal ħaddieħor biex tipprova tgħin, biex tipprova twassal, tagħti l-attenzjoni, tagħti r-risposti, tipprova ma jirnexxilekx dejjem. U ħafna drabi x'jiġri Alfred naħseb iħossa di, aktar ma tinżel ġon nies, aktar ma tisma' n-nies, aktar ma tintaqa' man-nies, aktar ħajġu problemi għandek. U fl-aħħar mill-aħħar, anka dak li ma jiddependix minnek, tibda tispiċċa terfa' il-problemi ta' ħaddieħor u tidher ikraħ inti għal ħaddieħor. U dik l-ar ħaġa, jiena nemmen ismani fil-politika aħna pajjiż żgħir. L-isbaħ ħaġa li għandna anke meta nkun qed nitkellmu aħna mewlo parlamentari oħra, jien inħossa di fil-Parlament, jgħidu li ma doffi is-sibt il-ħadd il-ġimgħa dek tmur Malta ħlif ritratti hemm u law man-nies u ġol pjatet u ġol festi. Intom għalfejn iżommu da aħna għandna l-isbaħ ħaġa aħna żgħar u tista' tintaqa' ma' kulħadd. Imma kemm hu sabiħ illi jkollna aktar sistemi biex ngħinu lil kulħadd. Mhux nagħtu lin-nies dak li mhux ħaqhom, imma ħafna drabi n-nies risposti jkollhom bżonn, affarijiet żgħar, imma dik xi ħaġa żgħira l-garbage bag li għadek kemm semmejt. Dik il-garbage bag illi baqgħet quddiem xi ħadd għalik mixej, tgħid daħ qed igerger għalek, imma li jom tkun dinja. Mela, jiena ħanarab domanda diretta
Għax aħna dal-program podcast Ja, ma laħan għamillu oħra. kemm int fit. Naf, għax namela mijak, meta tamela mazzab, sana wara s-sil sabħalu. Isma, namela kwaħda jinta laħna bat jamillek għal-fretjala. Samajna ftit, meta tkun Brussel, u ħarġetek ħattek li hemm ċertu tbatija barra nuqqas ta' familja, inti għat Newcol, noħroġ il-pizza nitfaħħa. Forsi ħafna Maltin jaħsbu li l-Europarlamentari bħalek, għettin xaħja ta' senjur, ma per ma jafux li xintinżel mill-aeroplan, tittara li ma karozza tal-linja ħataqbat, li ma trejn ħataqdi, memxie driver, jien naf bħal mandu l-Ministru Malta, li kif attinti, kif mort id-dar, ma sebċ il-plat lest, taħseb int, jek taħsel ħwejx, taħselhom int. Isma, jena mux ħan uqot naġġiba. Ġifir mux ħajja faċli. Mux ħan uqot naġġiba unajt isma għanna ħajja jibsa diffi. Kull xogħol għandu tijaw. Jifiri min jaħdem biex xift fil-axja mux ukoll ma jara jom xitfall. Joħroġ fil-axja jidħol fil-ħodu jimur jorqot id-dar. Dak iħawdi jom it-tfall. Jien mux ħan uqot nitaġġib unajt l-għuna. Imma le, fija challenges taħħa u koll. Ġifiri, jien ara, jek tajd li xini l-ikbar bicċa ta' xogħol li d-dejek, mux ħan uqot najlek il-flajt għax dak tidraħum bat. Daw it-3 sigħat, is-sija u nofsi tagħmel qabel l-airport tistenna. Iwa jkollok xi delej mbagħad taraħ demonju, intu ġej lura. Ja, mhux tajba li dik. Dik demonju nara. Imma mhux ħaġa, imma s-solitudni huwa li taffettwana ħafna. Jiġifieri jiena li wara Malta naxa sabiħa, aħna anke jekk m'hemmx il-mara u t-tifla d-dar. Tasal malaju. Jekk mort ħriġt fil-pjazza u marġod qed kelma. Dik li tagħmel wara ġurnata ħabib pereżempju. M'għandekx fejn tmur u m'għandekx moment tajt kelma. Tiftaħ qalbek, tkellimt, ħriġt, dik id-dejjaqli. Imma dak għalija dik li Isma, emmek ħriġ dak li xtaqtina, li forsa ħafna Maltin jaħsbu wara kumorru xalata, imma hemm id-batija, m'hemm xalati. Le, xalata għattu. Jien ara, ngħidlek waħda. U anke fejn tissib toqgħod. Ara, forsi ftit jemilu kellna grupp li ġi minn daw il-gruppi li konna. U Isma baqgħu iċċessati lejja, ġidhom imreħdu għan fiċ-ċentru jieħdu xi ħaġa ta' Brussell. U bdejt ftaħt Google Maps biex insib minn fej ħammur biex naqbad il-karozza lura biex nerġa' mmur il-Parlament. Għallu ma tafiex hawn it-triq. Qedtilhom hawnhekk niġi biss meta tiġu intom fiċ-ċentru ta' Brussell biex niltaqa' magħkom. Għax ħin aħna ma jkollniex ir-rutina tagħna peress 3 ijiem biss ikollna fiżikament fil-Parlament. Naslu 2 fil-għaxija. Ikonna ġurnata 3, ġurnata l-4, 5 immorru l-ura. Meta ħatmur toħroġ? Jekk inti ġeju sejja l-ura kull ġimgħa minnu lejn Malta. Ifri hemmhekk il-Parlament ġi laqas it-temp jedu li kesħa. Edu jimma nħoss kesħa, qatt ma nilbeġ għetem. Għax mill-karozza għall-appartament, immurru l-Parlament, mill-Parlament lura għall-appartament, mill-appartament għall-Parlament, u mbagħad mill-Parlament għall-ajruport. Ġewwa biss. Tajb ħafna. Isma' meta twiliet għax għandna l-kompetizzjoni. kellek tagħmel ħabba l-kompetizzjoni. 31 ta' Jannar 1988. Tajjeb. Għax dik hemm kompetizzjoni. 31 ta' Jannar 1988 inti. 1988. Illallu tal-88. Ejja, l-aħħar mistoqsija. L-aħħar mistoqsija tiegħi hija di. Elix Aġus Saliba, membru tal-Parlament Ewropew u se terġa' tikkontesta għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u bir-raġun tiġi kontestax fl-opinjoni tiegħi wettaqt xogħol importanti bħal kulħadd m'intix perfett imma wettaqt xogħol importanti ħafna. Però l-Elix Aġus Saliba ħanibqgħu narawh biss għandu x'jaqsam mal-Parlament Ewropew għal dejjem ma jistax ikun. Inti tara lilek innifsek fil-Parlament Malti fit-tmexxija tal-Partit Laburista forsi l-qudiem għax inti għadek żgħir. Ara, il-pjar immedjat li għandi huwa li ovvjament nikkontesta l-elezzjoni li ġejja u jiena m'iniex wieħed minn dawk it-tip tal-Parlament Ewropew illi naqbad u ngħid ismani qed nikkontesta elezzjoni għax għandi tira xi ħaġa oħra. Ġifieri għalija nħobb inkun frank man-nies jekk in-nies eleġġewni biex inkun membru parlamentari nirrappreżenthom fi Brussell, għalija dak huwa l-pjan bħalissa, ġifieri m'hemmx pjanijiet oħrajn. Imma ovvjament di mhix xi ħaġa u mhix tip ta' ħajja li tagħmilha kif qed ngħixu aħna tiġu tmur lejn Malta għal aktar minn 10 snin. Jiena l-partit inħobbu ġifieri jekk aħna ġieli isaqsuk mistoqsijiet f'programmi bħal dawn, x'ħobbies għandek. Jiena li hija l-politika hija mhux biss xogħol, imma hija xi ħaġa li nħobb nagħmel.
Li tkun man nies għalija mhux xogħol, xi ħaġa li l-hobby tiegħi wkoll. Ġifieri jiena qed nikkonkludi li f'moħħok il-qoddim ovvjament, ġifieri tikkontesta l-elezzjoni ġenerali. Issa nikkontesta ġo l-partit li nibqa' ngħin li jkolli rwol li jien kull rwol li jkollu bżonn il-partit. Jekk Malta sejjaħlek jekk ma bil-fors dejjem u jekk il-partit isejjaħlek bil-fors. Tajjeb, ġifieri Elix Ġus Saliba 100%. Ismu se jibqa' fil-kuraturi taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-Ħamru u naqdu lill-poplu Malti dejjem. Mela nfakru li dak li jarawna batunna meta twilet Elix Ġus Saliba biċ-ċans li tirbħu voucher ta' 50 euro mingħand il-Merkanti Restaurant fis-Suq tal-Belt. Fit-terrazzin tas-Suq tal-Belt. Lilek ukoll Elix. Dak ħobba l-Belt. Flimkien mal-mara. Mistoqsija mhux biex toqgħod faħħalili, anzi li semminix. Imma il-Belt Kapitali, il-Belt Valletta, rajt tibdiliet dal-aħħar. Enormi, matul dal-aħħar. Li tara smani jien l-iktar ħaġa li kienet kont ninnota u fil-COVID naħseb waħda mill-iktar affarijiet li kont inħoss tidħol il-Belt u tara ħwienet vojta, baħ. Il-Belt anke l-Beltin. Jiġifieri kull il-ħbib kollha li għandi Beltin. Beltin veru. Jafu jgħixu ħajja differenti ħafna minn tiegħi u minn ta' ħafna Maltin oħra. Iħobbu l-ġirien il-xurxin l-ambjent tagħhom. Nies jafu jgħixu l-ħajja u li kont tidħol il-Belt u tara dak il-kwiet mhux ħanejt kien hemm it-telq, amma kwiet. Illum il-ġurnata li tara mekka ta' investiment hekk saret il-Belt ħajja sabiħa, nadifa, vibranti, mhux kull belt fl-Ewropa hija hekk. Parti mill-ekonomija ta' Malta. Issa aħna għandna jiena tort kważi l-Ewropa kollha. Aħna għandna l-isbaħ belt fl-Ewropa kollha m'hawnx belt isbaħ minn tagħna. Storika, sabiħa, faċli biex iżżura, żgħira, tħares fejn tħares tara xi ħaġa, ġieli tmur fi bliet oħra, aħna kemm ngħidu għażibel u l-affarijiet, tibda tara ħmieġ graffiti, tmur il-belt, tħares fejn tħares palazzi, investiment sabiħat u iktar u iktar bil-proġetti li qegħdin isiru anke f'partijiet illi kienu daqsxejn ta' aktar imwarbin fil-belt. Il-belt saret belt waħda sħiħa vibranti. Mużew fit-triq. Xaħġa sabiħa u naħseb aħna ma napprezzawx biżejjed dal-fred. Dik vera, dik qabel miegħek. Jiena għamil żmien u nalaq fuq dan il-punt. Kont naħdem f'dak l-uffiċini ta' maġemp il-pixkerija. Illum ministeru. Kien ministeru ieħor. Issa hemmhekk se jsir il-proġett. U kelli uffiċċju wieħed minn dawk l-uffiċini li kif tiftaħ it-twieqi tara l-baħar. Tara dak il-port. Tara l-kottonera sabiħa wkoll. Ġieli kienu jiġu jkolli xi laqat hemm. Kulħadd laqqas jagħtu kasek. Jagħtu kas il-veduta. Ħarsu lejk, tiqqas ħarsu lejk. U tibda tajt imma jiena x'nara kuljum kemm ma napprezzax iż-żbuħija ta' din il-belt. Ekku. Bliet oħra tittoqgħod tmur taqbad Juber u teqlem u law biex tara naqa' veduta, il-belt tkun fejn tkun tara dak il-ġmiel. Sabiħ Proset, ħanċempilek għall-endors. Mela. Nawgurali. Bil-qalb kollha, lilek bil-qalb kollha dejjem. Qabel ma qataħħili kont se ngħidlek li għalik ukoll se nibatuk ikla mal-familja ġewwa l-Merkanti Restaurant. Grazzi ħafna. Minn hemm ġiet id-domanda. Grazzi ħafna. Elix Jugos jidħol il-belt. Tajjeb. Grazzi ħafna, Elix Ġus Saliba li Isma' ħajt grazzi l-istedina tagħna. Grazzi l-sponsors kollha illi qegħdin jgħinuna għal dan il-podcast tiegħi u ta' George. Għandna lista twila li tixxandar fil-bidu qabel. Tista' semmihom fil-bidu fl-aħħar. Għax hekk ngħidhom jien Ringrazzja Fanner imma qalu li tiftħux. Ħassa li mhux se niftħu għax darba l-oħra. Għamil straġi. Fuq il-mixer. Imma nirringrazzja l-Fanner u se niftħu eżatt kif jispiċċa l-programm, m'hemmx dubju. Għax wieħed mill-favoriti vera, anke l-mod kif inhu l-fliexkun. Ara, aħna nistgħu niftħu. Ma nużax tazza, vera komdu dan il-Fanner. Grazzi ħafna li kontu magħna f'isem id-direzzjoni nsellmulkom tislijiet. Dal-podcast ġie miġġublilkom minn SMS Mondial, EasyGas, MRCD, Lourdes Opticians, Fanner Malta, Index, Homeplus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Merkanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Logica Office Furniture, Telbudella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant.